F'Settembru li ġej Għawdex se jingħaqad mal-kumplament ta' ċelebrazzjonijiet waqt il-Europride 2023. Waqt konferenza fi Rabat Għawdex, il-Ministru Clint Camilleri u s-Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg taw id-dettalji dwar isem importanti tal-Gżira Awċija f'dan l-avveniment internazzjonali li qed isir f'pajjiżna għall-ewwel darba. Fid-9 ta' Settembru se jittella l-Pride March f'Għawdex fejn Maltin u Għawċin flimkien ma' qatt ta' barranin li se jiġu f'pajjiżna l dan l-avveniment jagħmlu din il-mixja simbolika favur id-diversità u l-inklużjoni, festa ta' kuluri u mużika. Il-Pride March se jkun segwit minn kunċert spettakolari taħt id-direzzjoni artistika ta' Glenn Vella, bis-sem ta' aktar minn 20 artist. Tinħejju kunċert kbir għalikom mhux il-kunċert biss, hemm il-Pride March ukoll, ġifieri nħeġġukom li tattendu u mbagħad il-qofol ħajkun il-kunċert Versatile Brass Band u ħajkun 20 kantant u kantanta, spettaklu, mużika, sfin, effetti, grafika, insomma, spettaklu kbir. Nħeġġiġkom biex tiġu dar id-9 ta' Settembru. Il-Ministru għal Għawdex qal li l-Gżira Awċija qed ħares il-qudiem għal dan l-avveniment ta' mħabba li jiċċelebra l-ugwaljanza. Il-messaġġ irid jasal ukoll kif diġà qed jagħmel ġewwa l-Gżira ta' Għawdex sabiex fl-aħħar mill-aħħar ikollna soċjetà ugwali, soċjetà wkoll li tħares b'mod pożittiv lejn kulħadd. Is-Segretarju Parlamentari għal Riformi u l-Ugwaljanza saħqet fuq l-importanza li kulħadd ikun involut f'din iċ-ċelebrazzjoni li se timmarka l-istorja ta' Malta fil-qasam ta' drittijiet soċjali. Bħala gvern nagħtu sosten lill-komunità LGBTI ġewwa l-Gżira Awċija permezz ta' ħabb ġdid li għandhom hawnhekk u anke sosten lejn l-għaqda LGBTI Gozo. Għal-programm uffiċjali tal-Europride u għed jista' jżur is-sit europride2023.mt.